nitjiebu permezz tal-bidla. Din hija tema ta' konferenza li saret f'nofs is-sena mis-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali. Fiha ntqal kif it-twaqqif ta' Infrastruttura Malta, l-Aġenzija li se timplementa investiment ta' 700 miljun euro fit-toroq Maltin fi żmien 7 snin u għal pass li jmiss għall-Ministeru. Barra minn hekk se jkun hemm maniġġar ta' żoni kostali fejn il-Ministeru qed jaħdem mal-Università ta' Malta u entitajiet interessanti biex jitnaqqas il-periklu fi 3 żoni li huma Żonqor, Delimara u l-Ġnejna. Dan minn barra l-proġett li qed isir fil-Bajja ta' Arlapsi biex tiżdied is-sigurtà. Il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali Jmiss qal li din il-konferenza kienet ta' opportunità li tatlok għal aktar diskussjoni u konsolidazzjoni. Nħares il-qoddim sabiex fil-ġimgħat, xhur u snin li ġejjin inkomplu nimplementaw proġetti u nbidlu wiċċ Malta u Għawdex għall-aħjar permezz anke ta' wedijiet illi aħna għamilna qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u fil-fatt issa qegħdin nimplementawhom b'ritmu pjuttost maġġel. Is-Segretarju Parlamentari għall-Awtorità tal-Ippjanar Chris Aġus innota li din il-konferenza servit biex il-proġetti li jsiru minn dan il-Ministeru ikunu aktar effiċjenti u produttivi. Flimkien iddiskutejna u tkellimna dwar dak li wettaqna matul din is-sena u diskutejna wkoll u ħarisna l-qudiem dwar fejn nistgħu ntejbu sabiex inkunu aktar effiċjenti u aktar produttivi.